jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Li tagħti s-saħħa lin-nies mhux biss li tismhom, imma li dak li jiġu bih in-nies tasru f'policies u f'bidliet leġislattivi favur il-pajjiż. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela waqt il-programm 806 imxandar fuq One. Fil-fatt il-Prim Ministru sostna dan kif kien mistoqsi dwar il-messaġġ li qed iwassal il-Partit Laburista f'din il-kampanja elettorali permezz tat-tema is-saħħa lil Maltin. Hawn il-Prim Ministru tenna kif il-Partit Laburista mhux biss qed isostni dan bil-kliem imma juri dan b'azzjoni hekk kif dawn l-aħħar ġimgħat u xhur ħejja numru ta' attivitajiet fost in-nies biex inċentiva l-parteċipazzjoni u l-kontribut tan-nies favur pajjiż aħjar. Tenna kif dan se jkompli propju fil-jiem li ġejjin anke b'kabinett fost in-nies bħala parti minn sensiela ta' kabinetti li joħorġu l-barra mill-Berġu ta' Kastilja. Aħna fimna li rridu nagħtu s-saħħa lin-nies. Xi tfisser li tagħti s-saħħa lin-nies? Mhux biss li tismagħhom huwa importanti għax huwa meta tisma' li tista' tieħu l-idea tan-nies. Imma mbagħad dak li bih jiġu n-nies tasru u tista' titrasformah f'policies, f'inizjattivi, f'bidliet leġislattivi wkoll għat-titjib ta' dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru ġie mistoqsi wkoll dwar il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista li involvit kelliema b'esperjenza iżda anke b'elementi ġodda kollha flimkien. Hawn Dr. Bela tenna kif fil-fatt il-Partit Laburista ħajibqa' il-partit li jilqa' lil kulħadd. Tara kif dal-partit irid jibqa' dak il-partit li jilqa' lil kulħadd. Minn etajiet differenti, backgrounds differenti, fehmiet differenti, se jkollok fehmiet li huma kontrastanti. U naf minn ħaddan fehmiet kontrastanti fuq suġġetti differenti, imma f'dal-partit isibu darhom għax kulħadd jista' jitkellem, kulħadd jista' jesprimi l-fehma tiegħu. Sa dan it-tant u l-intervista, il-Prim Ministru kompla jsostni l-importanza ta' tkattir tal-ġid minn ekonomija b'saħħitha f'pajjiżna. Dwar l-Ewropa u l-istituzzjonijiet Ewropej, il-Prim Ministru sostna li jixtieq Ewropa ta' paċi u li tindirizza ir-realtajiet tan-nies. Dan anke fid-dawl tal-isfidi u l-konflitti eżistenti li qed jikkaratterizzaw ix-xena internazzjonali. Fost oħrajn il-Prim Ministru semma kif hu jinnegozja dwar ir-realtajiet tas-suq waħdini u kif jorqod lil pajjiżna it-trasport u l-aċċessibilità tal-merkanzija, l-agrikoltura u s-settur tas-sajt fost oħrajn. Kollu li jiġri Brussell jimpattana ta' kuljum, fil-ħajja ta' kuljum. U dik li nixtieq lill poplu jifhem jiġifieri d-deċiżjonijiet ta' 8 ta' Ġunju se jimpattaw il-ħajja ta' kuljum tagħna kollox jimpattaw. Jiġifieri ħanati eżempju wieħed. Mela m'hemmx realtà Ewropea illi qed tgħidilna li tibqgħux tissussidjaw il-prezzijiet tal-enerġija, tibqgħux tissussidjaw il-fuels, mela m'hemmx dak il-kurrent. Kieku jien imur Brussell u ngħid l-interess tiegħi huwa l-karriera personali tiegħi jmur ngħid iva kollox. Min se jbati? Il-poplu u n-negozji tagħna. Il-Prim Ministru Roberta Bela ġie mistoqsi wkoll dwar il-jum tal-votazzjoni e kif dan jaqa' fit-tmiem il-ġimgħa mġebbed. Dwar dan il-Prim Ministru sostna kif id-deċiżjonijiet u l-ħidma favur pajjiż dejjem aħjar ma jafux jiem ta' vaganzi. Fit-tmiem l-intervista tiegħu Dr. Bela ġie mistoqsi wkoll dwar il-jum tal-ewwel ta' Mejju. Tenna li l-enfasi trid tkun fuq il-ħaddiem e kif dan hu fiċ-ċentru tal-prijorità ta' dan il-Gvern u partit. Dan anke fid-dawl tat-talent tal-ħaddiem Malti li flimkien mal-inċentivi li qed joffri l-Gvern qed jieħu opportunitajiet mill-aqwa f'suq tax-xogħol mill-aktar wiesa'. Nhar l-40 nemmen li ħan niċċelebraw dik il-festa illi tant hija għażiża għalina u għalhekk illi jum il-ħaddiem ċertament jum sabiħ għal kull wieħed u waħda minna u nara l-kulħadd il-belt ħalli niċċelebraw verament is-sinsla u l-pedamenti ta' dan il-pajjiż.